ċafċif hija kelma li nistgħu ngħidu qed timita il-ħoss ta' l-ilma. Ninsabu l-kamra ta' fuq imdawrin bil-pitturi tal-artist Dominique Ċanċa li bħala artist ħadem fir-restawr, xenografija u kif ukoll fil-films. Din hija l-wirja tiegħu bit-titlu ċafċif, titlu onomatopeiku li apparti li jfakkarna fil-ħoss tal-baħar qiegħed jistieden lil viżitaturi saqsi u kieku l-baħar kien jitkellem. Xi jgħid dan il-mewġ li dar jħabbat ma' din il-gżira. Ejjew miegħi ħalli nitkellmu ma' Dominique dwar is-simboliżmu ta' wara dan ix-xogħol. Użajtu żewġ protagonisti li huma qed jużaw il-baħar li nafu pereżempju għandek id-dajes li huma tipiċi Maltin. Dik l-istorja, tradizzjoni kważi għandek biċċa amara fuq il-baħar li hija kapolavur. U għandek l-awwiema wkoll li qed jużaw il-baħar. Issa l-baħar għandu dik il-profondità wkoll li jista' jkun isu mera profonda u qed nara wkoll f'din il-wirja kemm importanti li nirriflettu. Issa l-mera anke fid-dar nużawha ħafna. Għandha r-rwol importanti, inti minn għalik tkun qed tidher tajjeb u f'daqqa waħda tara li fil-mera jenna għandek xi ħaġa li vera tirranġa. Ġifieri qed tisfida wkoll, mera qed tisfidak, qed tittik ċans biex tirrifletti u dwar din il-gżira tagħna li qegħdin imdawrin bl-ilma, nistgħu naraw illi hemm l-element ta' mera u qed ittina ċans nirriflettu anke dwar il-gżira. Issa hemm l-istorja wkoll li mdawrin biha bħala storja, pereżempju jekk naraw id-dajes tradizzjonali huma xi ħaġa ta' storja kbira. Imma ma waqafx fuq storja, anzi il-preżent, il-futur, l-isfidi ta' ċokon għax imdawrin bl-ilma, hija dwar il-gżira anke ħajja u movimentata. Din il-wirja wkoll saret maħduma letteralment għal hawnhekk il-kamra ta' fuq ġol imqabba. Ġifieri kull kwadru naturalment billi il-kamra hija żgħira huwa aktar intimu u aktar żgħir, jiena mdorri wkoll naħdem fuq xogħol kbir. Imma dawn interessanti ħdimthom ukoll fuq l-offcut ta' dan il-kanvas kbir.